Skont l-aħħar tbassir tal-Bank Ċentrali ta' Malta, l-ekonomija ta' Malta se tkun kibret b'4.9% din is-sena. Fit-tbassir tiegħu il-Bank Ċentrali qal li tkabbir ekonomiku mistenni jbatti għal 3.9% fl-2025, 3.6% fl-2026 u 3.4% fl-2027. Dan ifisser reviżjoni l fuq għal kull sena tal-2026 meta mqabbel ma' tbassir preċedenti. Il-Bank Ċentrali ta' Malta spjega li tkabbir mistenni li jkun xprunat mid-domanda domestika minħabba tkabbir fil-konsum privat li parzjalment jirrifletti tnaqqis fil-pis tat-taxxa fuq id-dħul. Irrimarka li l-investiment privat huwa mistenni li jirkupra wara tnaqqis qawwi reġistrat fl-2023. L-ekonomisti nnutaw li l-kontribut tal-esportazzjoni netta mistenni li jkun pożittiv ukoll iżda inqas minn dak tad-domanda domestika. Il-Bank Ċentrali jirrapporta li tkabbir fl-impjiegi mistenni li jimmodera minn rati għoljin passati u r-rata tal-qatt se tibqa' madwar 3%. L-ekonomisti nnotaw li l-pagi mistennija li jikbru brata ferm aktar maġla fl-2024 li primarjament tirrifletti l-impatt tal-inflazzjoni f'dawn l-aħħar snin u s-suq tax-xogħol ristrett. Wara, dawn mistennija jimmoderaw xi ftit minħabba tnaqqis fil-pressjonijiet inflazzjonarji. Irrimarkaw li l-inflazzjoni annwali bbażata fuq l-indiċi armonizzat tal-prezzijiet tal-konsumatur hi fil-fatt imbassra li tbatti b'mod sinifikanti minn 5.6% fil-2023 għal 2.5% fl-2024 qabel ma tinżel għal 2% sal-2026. Dwar id-deficit, il-Bank Ċentrali ta' Malta bassar li mistenni jinżel minn 4.5% fl-2023 għal 3.9% fl-2024 u li kompli jonqos matul il-kumplament tal-perjodu ta' tbassir. Sal-2027, id-deficit huwa mbassar li jilħaq 2.7% tal-prodott domestiku gross. Ġi spjegat li r-riski għall-inflazzjoni jistgħu jiġu kkawżati minn konflitti ġeopolitiċi kif ukoll minn bidliet fil-politika tal-kummerċ globali. Barra dan, kondizzjonijiet tal-klima anqas favorevoli u miżuri li appoġġjaw it-tranzizzjoni ekoloġika jistgħu wkoll jogħollu l-inflazzjoni għalkemm dawn l-effetti jistgħu jkunu temporani.